L-4 filgħodu it-Times ippubblikat littra li ntbagħtet jumejn ilu mill-kampanja ta' Adrian Delija lill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista tilmenta dwar għexieren ta' voti li jlaħqu mal-100 u li qatt ma kellhom jintefgħu fl-elezzjoni tas-Sibt li għadda għal ħatra l-kap nazzjonalista Felix Borg spiċċa jerbaħ b'differenza minima ta' 44 vot. Nhar it-tnejn l-istess gazzetta żvelat li littra iffirmata mill-campaign manager ta' Delija, Paul Borg, għamlet allegazzjonijiet mill-aktar seri dwar persuni ma kellhomx it-tessera mħallsa jew skont il-perjodu kif rikjest mir-regolamenti u allura lanqas kellhom dritt jivvutaw fit-tmiem il-ġimgħa li ħattret il-5 kap fl-aħħar 12 sena. Kemm il-darba dan jiġi ippruvat ifisser li riżultat finali seta' kien ferm differenti. Il-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista fi stqarrija ikkonfermat l-eżistenza tal-ittra u qalet li ħadet nota tagħha għalkemm tat l-impressjoni li din ġiet diskussa qabel ir-riżultat uffiċjali mhux kif ingħat mit-Times, jiġifieri li ntbagħtet wara. Fl-ittra it-tim ta' Delija identifika 33 persuna fil-lista ta' dawk eliġibbli biex jivvutaw li qatt ma kienu fuq listi preċedenti waqt li Mario Kallus, il-President tal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista, ammetta li kien hemm iżjed u l-ammont ilaħħaq għal mill-inqas 88. Għaldaqstant il-campaign manager ta' Delija talab spjegazzjoni kif dawn tħallew jivvutaw, inklużi 9 li dwarhom kien hemm direttiva uffiċjali mill-partit biex ma jitħallewx jagħmlu dan. Intqal li lesti jippreżentaw affidavit biex jiddikjaraw taħt ġurament li l-lista ta' dawk li ma jistgħux jivvutaw waslet fil-post tal-votazzjoni fid-Dar Ċentrali siegħu nofs wara li beda l-ewwel jum tal-votazzjoni bikrija fis-27 ta' Wissu li għadda. Intalbet ukoll konferma jekk il-lista intbagħtitx fil-post tal-votazzjoni f'Tassannat Għawdex u jekk intużatx fil-jumej l-oħra tal-votazzjoni. F'din l-ittra, it-tim ta' Delija riedu spjegazzjoni speċifika dwar ċertu Randolph Kawki li jingħad li kien irreżenja mill-Partit Nazzjonalista iżda tħalla jivvota f'din l-elezzjoni anke 5 snin ilu kien imċaħħad mill-elezzjoni preċedenti għal kap bejn Adrian Delija u Bernard Grech. Kwistjoni oħra imsemmija mit-tim ta' Delija id-dik dwar il-numru ta' żgħażagħ fil-fera ta' Team Start fej il-Kummissjoni Elettorali ikkonfermat li aċċettat lista tas segretarju organizzattiv nazzjonalista Stefan Caruana biex jinħarġilhom il-vot. Ġie allegat li l-Kummissjoni għamlet dan bla verifikat jekk kienux eligibbli. Xi ħaġa oħra allegata mit-tim ta' Delija kienet dik li 18 persuna li tesseraw għalhom orhom biss fl-aħħar sena laqqas suppost ħallew jivvutaw. It-Times fakret li fħim minnhom fl-att tal-voti matul il-lejl waqaf il-proċess kollu u wara 8 sigħat twal il-kap tal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista qal lill-medja li m'hemmx riżultat uffiċjali iżda wieħed preliminari għax l-ewwel irid jistenna ir-reazzjonijiet taż-żewġ kontestanti. Il-gazzetta kwotat sors li qal li dan il-mument kien diżastru hekk kif Delija seta' jqajjem mill-ewwel l-oġġezzjonijiet tiegħu.